Proset Maxine, kif inti l-ewwelet? Jiena tajjeb ħafna grazie. Thank you ħafna tal-istedin l-ewwelet. Grazie tal-li ġejt. Kif intom tafu tal-istudjat tiegħuna palissa fit-18 ta' frar, appuntament illaf li ħafna minnkom tkunu qed tistennew għandna l-Malta Vision Sound Contest u kif ġara rajt wet niltaqgħu mal-artisti kollha waqt il-programm tagħna. U ovvjament illum għandna lil Maxine magħna wet b'diska tagħha Bombshell. Hija Diska jenda, somma diski kolla tijak, fil fatt kontat liku kolla, sena l-ohra meta prezentajt il-Motor Vision Sound Contest, jena kemmo ġbitni diska tijak. Thank Le, vera, kienet wahda mill dawk il-diski li konti mmur id-dar fil-axija u kont nibqa inkanta Young Love, vera, vera, kienet taġbitni ħafna. U din l-istess, vera, għanda, it's very catchy, I like it, it's very fun, u tip ta' stil ta' muzika li toġob li li, it's a feel good, actor kind of music. Għal-bek edha? ħafna, ħafna. Propri għad is-sena ma konsen uħosem fil-Eurovision, dejt għandina sebax. Fis-sajf, Young Love, per eżempju, kon aktivina fis-sajf. U fis-sajf ħalina nannu u ma tantx kena moħli. U mbagħad ikkontat jawni tal-Jagged House, kellhom diska, din diska insomma, u ktibna xi diski oħra wkoll. Film prima il-tino, film prima Supreme u mal-muxu. U din diska jekk mal-ewwel laqtitni, din diska Edha l-qalbek ħafna. Ja xi ħaġa, ma tisma' l-ewwel darba tibqa' f'moħħok ukoll bħalma kienek is-sena l-oħra. Dis-sena ħadd tkun l-ewwel darba fejn televoting ħadd tkun kollha f'idejn il-telespettaturi li ħajkunu qed jarawna. Ġbejn ġurija proprjament hemm ġurija, l-ġurija hija l-udjenza. Kull persuna tista' tivvota darba biss jidhirli u ġvera. Kif tħossha din? Ta' toġbok ma toġbokx? Jien naħseb prepares li id-diska li ħantellaw hija d-diska li ħadd tippreżenta l-Malta. Naħseb tagħmel sens li l-poplu għandu jażel xejn. So naqbel maħħa. Taqbel maħħa. Din is-sena hija t-tieni sena tiegħek u ġvera. X'ħadd tieħu miegħek li tal-int mis-sena l-oħra biex inti perfection your performance this year biex tkun aħjar dis-sena. Dis-sena ħajkun hemm udjenza ikbar, so naħseb xorta ħanħoss l-istat eċitament tas-sena l-oħra. Naħseb naf x'ħan nistenna backstage, per eżempju, qabel ma nitla, naf kif jisu nista' nikkontrolla naqriżjiet l-eċitament. Forsi dak li nistam, ma xorta l-eċitata. Ma mhux vera, nina nitkellem ħafna artisti bħalek li jkunu ilhom snin fil-xena, bħal Kjara, u tajli xorta pa' speċi li kull darba nitlfuq bħalek. Kull darba. U rasab importanti li tħobb. Ambjent differenti, xorta. 100%. Ma naħseb hija importanti li tħoss dik l-element ta' aġitament. U ġvera, ma tħoss inkella. Sa' kemm titla' fuq il-park ta' fil-verità, xum bat wara li tibda d-diska. Wansi tibda. Wansi tibda. Maxine, inti apparti li inti artista bravissima. Fattek qed ngħidha l-mammi tiegħek. Li naħseb inti ħolquk minn xi test tubes with all the right ingredients. Ġifieri għax inti tagħmel ħafna affarijiet oħra fosthom qiegħda tistudja palissa tixtieq issir avukat, ġifieri. U diġà għamilt xi A-levels u għaddejt minnhom u għadek qed tistudja. Ija, x'għadha t-tieni sena sixth form u biex inlaħaq ma' kollox provajt is-sajf inħallih la ġenba u nistudja fis-sajf ħalli anke dis-sena jekk nidħol fil-Eurovision qatt jekk taddi li xi diska, kolli ħin iżjed għalija. U mhux kontent nusem f'Panto wkoll, allura il-holidays tal-Christmas anqas ma għawdejthom. So it's like work hard, work even harder and then play hard if jekk jifdal il-ħin. U dik hija il-filosofija tiegħek li jekk qed nifhem. Mija xi ħaġa interessanti u xi sabiħ ħafna li. Fil-verità jiena meta jkolli naqra ħin free ma vera. Ma nkunx nafx ħana baħt namel ġifiri. Meta d-dew l-eżamijiet tas-sajf, September, meta kemm dejna skola u hekk, jisni bdejt ngħid x'ħana nagħmel jiena. Għalin kemm għandu nara series u ma nkunx nafx ħana baħt namel ġifiri. Ma I like this busy life, allura It's fun, it's something which you can do and you can interact with different people. Kont nsaqsik fil-fatt, x'toġbok l-iktar f'dil karriera li għażilt ta' kant?
امين تنتقم هافنا نيس يكونك هافنا نيس اللي يدو لك كم من برافا كم من هلوة شتو عجبوك لكتار؟ لا ازن ينا بدي تنكنتا اشتجب من الموزيكا لو قلت ازن دي كلا زيد بونس تف كيف ونحسب ينا الريفيجن هو بلاتفورم في كانتانت مالتين يستو يورو تارن تاهم او مالتا هو حاجة سفيرة سبيها هالبورتفوليو تيكو كل شك قالورا That's just a bonus. Ashin al musical hayat jaj fil verita. Mela jina winti ħana labu loba fl-imkien l-lum għall-ewwel darba għaddim dawn il-telespettaturi f'għom li ħandaħ uwam ħafna. Imma qabel ekrit nistaqsik, kieku kellek tażel il xi ħadd mill-kantanti l-oħra fil-Motivation Song Contest biex tkanta duet magħhom lil min tażel? Franklin naħseb. Okay. Franklin ħabib ħafna ħana allura naħseb li żiet li vera nitqu so naf li anke fir-rehearsals kieku. Gonna have a good time. Gonna have a good time. Ninsellmu lu minn hawnhekk il-Franklin u nawguralu wkoll kif ukoll lill-kantanti kollha tal-Motivation Song Contest infakkarkom fit-18 ta' frar. Mela jiena Maxine ħalabu dil-logħba qatt ma ntlabet qabel jiġifieri jekk nagħmlu xi żball aħfrilna u speċjalment lili għax jien ovvjament il-kanti huwa limitat ħafna. Għandna tliet kanzunetti kull wieħed hawnhekk miktubin fuq dil-karta, inti għandek il-karta tiegħek suppost ukoll x'imkien hemmhekk. Għandna tliet kanzunetti, jiena għażlet tliet kanzunetti u Maxine għażlet tliet kanzunetti. U ħajkollna nixħamjawha. Mux nkantawa, xinkun nkantawa, kolkom titfuq television stawkom. Għan nħamjawa u naraw jek naqtawx il-kanzunetti ta' xurxin. Min ħajbda jinn u għent? Ħatubda jinn. Għan ibda jinn, għax, għarajt, jitqu bija l-għol. Ok. Mela, din hija l-għol kanzunetti. Lina, l-ispetalu tana, għan orjom il-kanzunetti li għazilt. Xinti t-tala għajnejk għalissa? Ok. Nistaw nġibu close-up għawek, kamanda taħħa li. Maħxek t-tidirx minn emmek. T-tidirek? Jien ħan nipprova nixħamja din l-ewwel waħda. Alright? Ma dik hija l-ewwel waħda. Mela, tlaqna Maxine se tiftaħ ħajnejk. Mela, m'għamilx il-warm up kif tagħmel inti sew. Sen nafa, bu rock you. Yes! Illallu, għattu daqsek ħażin jiena diskamera għazil ta' sempliċi għatta posta. Mela, waħda ġewwa. Inti mis tagħmel l-istess ħaġa, tista' għandek karta biex tatti, qosha se tuża di. Jien ħana l-għajnejja. Tista' tużi turja l-kamera l-Joe jew l-Paul. U għajduli meta għandi niftaħ għajnejja ħa nara jekk jinnexxilix. Tajjeb. Alright, nista' niftaħ. Ja provajt niċċit jaf. Taħx. ما نعرفش مالا نعرف هذا الديسكا انت مش تياكو وش انت اللي عندك بريتكس وش بقى يا انجلا وش بقى رايت رايت اوكي ما تنستمع عليك تنستمع على شي ديسكا برانيه دي ومتى كنت نسمعها تياك وانا نتفكر ليش ديسكا يا Ġviri, nesċi li għataħ Young Love. Yes, ok. 1-1, very good. Mela, it-tini wahda tiegħi. Mela, ħana t-tija ek, u nerġa nitlob l-amanda biex turi t-telespettaturi tagħna, tiċċiti għax Maxine. Le. Narak. Ok. Għal dawk li qed jasbu dik iva għall-kitba tiegħi, skużawni naf li ma tantxija kitba li tinqara faċilment. Mela. Għadija, għalieġa, tini ċans. Għas jimma t-nindu, għax jini diska separaj. Għalieġa, nibda. Għalieġa, tini ċans. Neħe, tarħi. No idea. Dek raġun, għasab għasim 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 tajba. Għan nerġa niprofa, x, tini ċans. Għanti għanti kjent, l-artista hija. Għatta. L-artista, ma l-frati kjent, mux daqsi kważi fa' ħafifa. Tina jisima, l-artista. Ok. Ħafifa sta. Tina Turner. Tina Turner u diska kienet simply the best. U niskuza ruħi publikament issa. Ma dik, I'm simply the best. Le, ma għadmi.
Et jgħid li d-direttur tagħna ċemp Lettina Turner meta fuq l-linja magħna bħalissa biex tgħid li biex ma nerġax nipprova ninsulta d-diska tagħha. Come to think about this. Qed tipprova qed tipprova. Issa neġgħu qed nara l-video biex nara dan. Disaster. Mhux tagħmel ma tgħinix tiegħek li jmiss. La ma jkun kont disastru, ħana t-tijaj nejja. Spera li mistin għakfe. Niprofa naħseb kif nistana mela ħjar imma għal xi. Mela, niprofa għana għataw ta' rajt nistana f'tajna hija, tlana. Nafa diska ġew imma xi nsimgħa xi sejt. Tini l-ewwel biċċa. Jew tieni naqra iktar nara. Face in it. Għaxin, għaxin, tjun ti, l-ekku kol ovvjament, mux bħal, jinkun off tjun bħi Pier Banoti. Nafa, nafa, vera nafa, I promise you li nafa. Lele, ndu najt li taf, ma tafx. Sejċi sima, tini l-artist. Jesse J. Jesse J, għamma sejċi sima. Price tag. Price tag. I knew it, I promise. Mela, marxie kan nisċans, għal diskoħra għan nipruvaw. Mela, għana għala. Sorry, ma jtix, no cheating. Tajab. Tiħi, vera fuq l-istess tema t-ninduna u jisu. Alright, Lana. Wadda fi kif jgħidin diska. We are the champions. Yes! Allu għal blankjajt. Kelli pressure għawija, pro eżed Maxino għawek għalif u fuq nota pozittiva li għaxi lek taqtaw diska tiegħi għalija huwa onur kbir. Grazzi ħafna tal-li kont sponsor li komplejt miegħi, napprezza ħafna. Bħal kulħadd nawguralek hemm li inti jkollok festival mill-laqwa. Qabel ma ngħaddu għal pawża sjara ta' riklami nixtieq li tala inti tares li l-kamra ta' quddiemek u tagħti messaġġ lill-telespettaturi tagħna li ħajkunu l-ġurija li jistgħu jivvotaw għal diska tiegħek. Fidejk. L-ewwel nett jiena diġà huwa onur kbir għalija li għadha għattini darba diska tiegħi Bombshell għandha messaġġ pożittiv fejn tgħidilkom m'għandkomx taqtgħu qalbkom għall-avolja kien hemm xi nies fil-ħajja li ġelukom tasbu li ma tistgħux tagħmlu dak li tixtiequ. Imma għandkom tistgħu tkunu l-Bombshells li tridu. Jiena nispera li toġobkom id-diska tiegħi on the 18th of February. Narakom hemm. U hekk aħna ngħaddu għal ftit riklami issa ibqgħu magħna wara ħaniltaqgħu ma' Mr. Anthony Gatt. Grazzi mill-ġdid Maxine lilkom u mill-ġdid nawguraw lill-kontestanti il-kantanti kollha tal-Malta Eurovision Song Contest fit-18 ta' frar. Ibqgħu magħna.